L-Għaqda Repubblika kkundannat l-aġir tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji illi permezz ta' ittra legali infurmhom li jekk ma jbidlux l-attaġġament tagħhom li jikkritikaw lill-Gvern se jkun se jaqtagħhom mill-lista tal-organizzazzjonijiet volontarji. Fi kliem sempliċi għedduhom li jekk jibqgħu jikkritikaw lill-Gvern u jibqgħu jitkellmu l-verità se jagħmlu minn kollox biex lir-Repubblika ma jħalluhiex teżisti aktar. Konferenza tal-aħbarijiet il-President tar-Repubblika Robert Aquilina għamela ċara li kull ċenteżmu li għandha u li qatt kellha r-Repubblika inġabar permezz ta' donazzjonijiet mingħand il-pubbliku konformità sħiħa mal-liġi u l-infiq kollu dejjem sar skont il-liġi u skont l-Istatut tar-Repubblika. L-Istatut tar-Repubblika ġie analizzat u approvat mill-istess Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji u mir-Reġistratur għal persuni legali sentejn ilu meta twaqfet din l-għaqda u t-tnejn li huma qalu li huma sodisfatti bil-kontenut tal-Istatut. Iżda issa l-Gvern ta' Roberta Bela permezz tal-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji qed jgħid li l-Istatut tal-Għaqda Repubblika fih affarijiet li ma jogħġbuhx u jekk ma tgħaddix tiegħu mhux se jħalli l-għaqda tibqa' tiffunzjona. Repubblika tinsab konvinta li din litra ntbagħtet minħabba li fl-istess ġimgħa il-Prim Ministru Roberta Bela ħass il-pressjoni li għamlitlu din l-għaqda u kellu jkeċċi lis-Segretarju Parlamentari Rosjen Kutajjar. Il-President tar-Repubblika sostna li wara dan kollu hemm leads tal-Gvern ta' Roberta Bela u għal dan it-teddid imsejjaħ faxxista, Repubblika qalet li se twieġeb b'impenn u determinazzjoni akbar fil-ġlieda tagħha biex teħles lil Malta mill-qarnizza kriminali li ħatfitha.